Mal-145,000 kontenitur tax-xorb inġabru permezz tal-proġett pilota tal-Mobile Reverse Vending Machines, l-RVMs, f'inizjattiva mnedija fl-aħħar ftit ġimgħat li permezz tagħha persuni ta' 60 sena jew aktar jistgħu iċemplu biex jinġabrulhom minn wara l-bib ta' residenza tagħhom. B'medja ta' 250 booking fil-ġimgħa dan is-servizz issa qed jestendi għal 10 lokalitajiet oħra li huma Santa Venera, Iż-Żurriq, Ħalsafi, Ħalkirkop, Ħattart, Ħażabbar, Marsa Skala, Ix-Xajra, Il-Mosta u l-Imġar. Is-servizzu disponibbli wkoll għal dawk li għandhom il-Blue Badge. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield waqt żjara f'Bormla. Ċifri juru wkoll kif l-aċċessibilità tal-magni pubbliċi fissi żdiedet, tant li l-operat tagħha tela b'4800 siegħa f'xahar wieħed, meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Il-Ministru Dalli tennit li fix-xhur li ġejjin il-proġett se jkompli jissaħħaħ permezz ta' investiment f'makkinarju aktar modern u effiċjenti li jżid il-veloċità u l-kapaċità tal-ġbir. Finalment l-għana ħarri tagħna li din is-sistema tkun mifruxa mal-pajjiż kollu fix-xhur li ġejjin. U b'dan il-mod inizjattiva ambjentali nkunu qegħdin nagħmluha aktar aċċessibbli għal ħafna u ħafna aktar nies. Min-naħa tiegħu Bedingfield fisser l-importanza ta' dan is-servizz bib-bib. Nemmnu li anke fejn jidħol ir-recycling jitfit man-nies nistgħu naħdmu biex ikollna ambjent isbaħ u ambjent aħjar.